Min nhar il-ħamis li ġej, wieħed jista' jiġbor il-biljetti sabiex wieħed jattendi għall-ispettaklu tal-aħħar tas-sena fi Pjazza San George. Ħabbar dan iċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta, Jason Mikallef, waqt konferenza l-aħbarijiet fejn intqal li dawn il-biljetti huma limitati ħafna. Dawn il-biljetti jistgħu jinkisbu mill-uffiċċju tal-Aġenzija. L-edizzjoni ta' din is-sena se tkun waħda limitata minħabba ir-restrizzjonijiet brabta mal-imxija. L-edizzjoni ta' din is-sena se tixxandar ukoll fuq l-Istazzjon 1 sabiex dan l-ispettaklu ikun jista' jitgawda fid-djar. Intqal kif għal dan l-avveniment se jkun hemm diversi artisti lokali u magħhom se jingħaqad ukoll l-artist ta' fama internazzjonali John Newman. Jason Mikallef ħabbar ukoll kif barra dan se jkun hemm spettaklu tan-nar mat-tokki tas-sena l-ġdida fil-Port il-Kbir. Qal kif dan se jibqa' mmarkat fil-kalendarju annwali tal-Belt u l-Kottoniera. Minn dis-sena se nkunu qegħdin nagħmlu appuntament annwali ta' wirja kbira tal-Ob tan-Nar mat-tokki ta' nofs il-lejl fil-Port il-Kbir. Hawnhekk ukoll nistieden lin-nies kollha tal-Kottonera u nies oħrajn li bi prudenza naf li hawn ħafna dilettanti tal-Ob tan-Nar ikunu jistgħu jsegwu u jilqgħu is-sena ġdida permezz dan l-ispettaklu tal-Ob tan-Nar minn madwar ix-xatt tal-Port il-Kbir f'nofs il-lejl. Jason Mikallef qal kif dan l-avveniment huwa parti mill-kalendarju kulturali ta' żmien il-festi fil-Belt Kapitali ta' pajjiżna. Qal kif Christmas in the City li bdiet fl-aħħar ta' Novembru se tkompli matul iż-żmien tal-festi. Fisser kif din intlaqet sew hekk kif bosta huma dawk li qed iżuru l-belt f'dawn iż-żminijiet ta' festi.